Qatt mu tard wisq biex titgħallem u għalhekk li se jerġgħu jsiru numru ta' korsijiet għall-adulti. Dawn se jingħataw f'7 ċentri għall-adulti f'40 kunsill lokali u 17 il-għaqda mhux governattiva u ċentri tal-komunità. Il-korsijiet ivarjaw minn lingwi, kompjuter, taħriġ u vakazzjonijiet, arti, drammi u mużika. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo ħabbar li s-sena l-oħra il-fuq minn 13,000 fil-adult applikaw għal xi kors. U għatenna li l-edukazzjoni hija importanti tul ħajjitna kollha u mhux għat-tfal biss. Bartolo tkellem ukoll dwar il-ħtieġa li anke f'dan il-livell ikun żviluppat it-tagħlim tal-lingwi. L-aktar li jiġi żviluppat huwa l-ħila li titkellem lingwa, l-ħila li tinftiem biex inżidu t-tagħlim tal-lingwi fostna. Għax inkwetati li għandna 40% ta' tfal tagħna mhumiex jażlu t-tielet lingwa meta jidħlu fis-sistema edukattiva. U naħsbu li 40% hija wisq. Nixtiequ li konna iktar li għamlu l-lingwa u waħda mill-modi kif nagħmlu dan hu li l-adulti nagħlmuhom ukoll iżjed lingwi għax bekk anke jinfluwenzaw l-itfal. Il-korsijiet fit-tagħlim tal-lingwi huwa fost l-aktar popolari mal-applikanti b'ammont sorprendenti ta' nies jażlu l-lingwa Spanjola. Trid tipprattika bħal kull lingwa oħra. Aħna forsi għandna vantaġġ li l-Italja qiegħda viċin, allura dak li jkun jgħidlek Italjan ħafif. Però llum bl-internet u YouTube kollox issib. Il-ħlas għal dawn il-korsijiet huwa minimu u dawk li applikaw għal korsijiet fil-livell bażiku tal-Malti u l-Ingliż, il-Matematika u x-Xjenza ma jħallsu xejn. Fost il-korsijiet popolari hemm ukoll dawk marbuta ma' ħiliet f'xogħol tal-idejn u tradizzjonijiet. Jiena għallima mal-lifelong learning, għadha full-time magħhom. U nagħllem 5 suġġetti. Għandi knitting, il-crochet, l-embroidery, gannutel, monestry. U flaxija bħala evening classes għandi l-lejs ukoll, għandi l-gold embroidery. Barra d-dedikazzjoni tkollok paċenzja u perseveranza. Għandek il-willpower li tittalmu. Hekk ikollok dawn l-affarijiet tittalmu. Għal iktar tarif wieħed għandu jidħol fis-sit www.lifelonglearning.com.